Is-sitwazzjoni finanzjarja ta' bosta pajjiżi fl-Unjoni Ewropea qed tkompli sejra għall-ar fiċ-ċirkostanzi domestiċi u dawk internazzjonali bir-riżultat li qed jiffaċċjaw konsegwenzi serji waqt li fl-aħħar xhur ħafna minnhom imponew politika ta' austerità biex jippruvaw isibu irkabtu tas-sitwazzjoni, l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch Ratings waqqet ir-ratings ta' 3 pajjiżi meqjusin bħala xganti dawn huma l-Awstrija, il-Finlandja u anke l-Belġju. Fil-konfront tagħhom l-Aġenzija ta' Kreditu qalet li d-dejn tal-gvernijiet rispettivi qed ikompli jikber meta mqabbel mal-prodott domestiku gross dan filwaqt li tkabbir ekonomiku tagħhom qed jiġi mbassar li se jkompli jonqos. Minn barra dan analisti internazzjonali ibassru li daqs se jitnaqsu wkoll ir-ratings ta' Franza, is-Slovakkja, l-Ungerija u r-Rumanija. Fl-aħħar jiem il-Kanċillier Ġermaniż Friedrich Merz qal li l-ekonomija tal-pajjiż ma tiflaħx tibqa' tiffinanzja s-sistema tal-benefiċċji soċjali u ippropona riforma li titnaqqas l-għajnuna lill-aktar familji vulnerabbli fil-pajjiż. Dan anke jekk ironikament il-Ġermanja qed talloka l-akbar budget fix-xiri u l-produzzjoni tal-armamenti. Anke jekk fl-istess ċirkostanzi internazzjonali Malta llum qiegħda tgħix sitwazzjoni totalment differenti. Dan hekk kif grazzi għal politika qlija tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela pajjiżna llum mhux biss igawdi mill-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea li se jibqa' b'saħħtu fis-snin li ġejjin, iżda l-aġenziji kollha ta' kreditu jibqgħu jfaħru l-andament nazzjonali.